Dawn huma traċċi hawnhekk ta' dik li kienet il-power station tal-Marsa Art hawnhekk illum mitluqa mingħajr użu ta' madwar 80 tonna. Minn hawnhekk jibda propju il-pjan ta' riġenerazzjoni tal-Port il-Kbir. L-aħħar żewġ ċmieni ta' dan l-istazzjon twaqqgħu f'Diċembru tal-2017. Ma tifjam news l-inġinier Ryan Fava, iċ-ċermen tal-korporazzjoni inkarigata mir-reġenerazzjoni tal-Port il-Kbir, il-GHRC, spjega li jibda biex trid titlaq it-turbina GT9 li sservi bħala l-ewwel magna li tagħti xemma fil-pajjiż f'każ ta' emerġenza. Bħalissa bdejna biex navvanzaw iż-żmien naraw kif nibdew inneħħu dik il-gas turbine ġifieri tinxtara gas turbine oħra li ħanpoġġuha ġewwa Dellimara biex nkunu nistgħu nikkommissionjawha, kif ukoll it-tank biswit li jinstab max-xatt li huwa bid-diesel li hemm 590 biex nkunu nistgħu nissupplixxu dik il-gas turbine jitneħħa wkoll mill-post. Iż-żona mbagħad mistennija tinbidel f'waħda mħalta. Fosthom l-inġinier Fava semma li binja kkundannata sa ssir ċentru kulturali u li sa ssir pjazzetta. Kummerċjal, retail outlets, qed naraw ukoll li jkollna lukanda li tkun tista' takkomoda il-qasam marittimu anka mill-aspett tal-operazzjoni li ssir ġewwa l-port. Ħajkonna taħlita anka ta' residential dwellings illi ħajkunu biswit fuq Jesuit Hill. L-ewwel fażi wkoll tinkludi reġenerazzjoni tal-waterfront tal-Marsa hawnhekk kif ukoll fit-tienet biswit il-baħar jidher li ġejjin aktar ħwienet tal-ikel u fil-pjan ukoll jidher li fuq il-baħar hawnhekk fuq l-ilma se jkun hawn anke moll tal-injam. Il-proġett jissokta bir-reġenerazzjoni tal-parti tal-Menqa, il-parti tad-Deepwater Quay lejn il-Valletta Waterfront u s-swar tal-Florjana. Il-pjan fetaħ għal konsultazzjoni pubblika ma' tifjam news il-kap eżekuttiv tal-GHRC, Gino Kawki, spjega li minnu fih wara jibda l-proċess tax-xogħol mas-settur privat. Għalissa dwar l-ewwel fażi biss. Qegħdin nitolbu lill-pubbliku jgħaddi l-kummenti tiegħu fuq il-kunċett li ġie propost beda perjodu ta' 6 ġimgħat ta' konsultazzjoni pubblika. Immedjatament wara mbagħad ħajtlaq perjodu ta' 4 xhur ta' pre-market consultation illi ħajkun kemm lokalment kif ukoll internazzjonalment biex hemmhekk naraw il-potenzjali investituri. Iċ-ċermen u l-kap eżekuttiv tal-GHRC għamluha ċara lill gvern m'għandu l-ebda intenzjoni li jwaqqaf ix-xogħlijiet tal-operaturi fiż-żona. Qalu li sa jsiru laqgħat ma' kull stakeholder biex jitqiesu rilokazzjonijiet possibbli anke l barra mill-Port il-Kbir u ma fissru l-proġett bħala parti mill-viżjoni tal-gvern biex jagħti valur u kwalità f'żoni u siti li tħallew fi stat ta' abbandun għal snin twal.